Taħriġ ġdid ser ikun qed jara li l-professjonisti ikunu mħarġa sew sabiex jagħtu l-aħbar lil ġenituri li t-tfal tagħhom ikollhom xi diżabilità. Dan il-kors bl-isem ta' Breaking the News ser jara li l-ġenituri jingħataw din l-aħbar bl-aktar mod sensittiv filwaqt li tingħaddilhom il-verità kollha dwar uliedhom. Dan sabiex il-ġenituri bla biża' żejda jkunu jistgħu jgħinu li t-tfal jgħixu ħajjithom f'soċjetà inklusiva. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli spjegat kif dan il-kors ser jagħti l-għodda meħtieġa lil professjonisti f'pajjiżna biex jagħtu anke l-iktar aħbarijiet jibsa. Il-waqt li wieħed irid ikun qrib dejjem il-verità, irid ikun hemm l-empatija u nkunu umani kif inwasslu din l-aħbar. Dan il-kors ta' 12 il-sezzjoni differenti għandu jkompli jrawwem lill-professjonisti biex aħna nagħtu l-aħbar b'mod sensittiv u b'mod ġenwin imma li nkunu solidari bejnietna. Il-Ministru għall-Familja u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon stqar kif il-Gvern ser ikun ta' spalla wkoll għal dawn il-ġenituri f'mument diffiċli fit-trobbija tat-tfal tagħhom. Aħna gvern tan-nies u gvern għan-nies mhux biss blajnuna finanzjarja, ma verament nemmnu li m'għandek tħalli lil ħadd waħdu u nemmnu anke f'mumenti fejn wieħed jiġi jirċievi aħbar ħażina ikun hemm ukoll is-sostenni li hemm bżonn li jkun hemm. One News ħaw koll ir-reazzjoni tal-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Samantha Paġ Gazan li spjegat kif inizjattiva bħal din ser tkun qed twassal biex tkompli tiżdied l-aċċettazzjoni tad-diżabilità kemm il-ġenituri u mis-soċjetà u għalhekk verament ngħixu f'soċjetà inklusiva. Jekk nibqgħu nħarsu lejn diżabilità b'mod negattiv fis-soċjetà, ovvjament tkun reazzjoni devastanti. Ġifieri dan it-taħriġ irid imur mhux biss jiffoka fuq il-mument illi inti qed twassal il-messaġġ u kif twasslu il-messaġġ, imma anke b'mod ġenerali biex bħala soċjetà anke mill-professjonisti stess ikollna aktar perspettiva tad-diżabilità b'mod aktar pożittiv.